Is-sottoterranji tal-Belt Valletta meqjusa bħala wirt dinji li ma jistawx jiġu apprezzati bisħieħ mingħajr ma wieħed jesperjenza dak li hemm moħbi taħt l-art. Net News fl-aħħar jiem żar il-passaġġi taħt l-art bidħul minn Biswit il-Konkatedral ta' San Ġwan u l-ħruġ minn quddiem il-qorti. Apparti il-passaġġi taħt l-art tal skopijiet militari, l-ispazji f'dawn is-sottoterranji kienu essenzjali għal żewġ aspetti oħra tant kruċjali biex jgħaddi l-ilma u dranaġġ u f'każ ta' assedju, speċjalment fit-tieni gwerra dinjija fejn kienu jservu wkoll bħala shelters. Fil-fatt fuqtiet il-Maltin kienu iqattaw sigħat twal taħt il-kapitali. Hawn stajna naraw kmamar li kienu jintużaw fi żmien il-gwerra uħud bil-madum. Rajna ktili u fliexken u anke neċeċ u pitturi li jiġdu d-devozzjoni tal-Maltin u l-wens li kienu jsibu permezz tat-talb. Huwa mifhum li fil-belt taħt l-art l-ammont ta' persuni li kienu jkunu fis-sottoterrani fi żminijiet tal-gwerra f'waqtiet kienu laħqu 38,000 persuna. It-tħaffir taħt il-belt beda fl-1568 ma kienet ħarġet ordni li taħt il-bini fil-Belt Valletta kull dar rid ikollha ħażna għall-ilma tax-xita kif ukoll fossa għall-ħmieġ. Kull dar kellha tkun imqabda ma' sistema pubblika ta' dranaġġ. Il-ġebel li nqata' waqt it-tħaffir tal-bjar seta' jintuża għall-bini. Min barra il-bjar privati f'kull dar, il-ġibjuni pubbliċi kienu priorità waqt il-bini tal-Belt Valletta. Sal-1566 kienu ġew skavati tlew bl-ilma ħafna minnhom. L-ilma frisk infatti tejjeb il-livell tal-għajxien u kien ħeġġeġ biex il-kapitali dak iż-żmien il-belt il-ġdida tattira aktar residenti. F'dak il-perjodu imbnew funtani u l-ilma beda jintuża biex jingħadda fit-toroq u sistemi ta' dranaġġ. Fl-1723 fil-belt kien hemm kollox 33 ġibjun pubbliku. Fatt interessanti hu li l-ħażna kollha tal-ilma tal-belt intużat darba waħda biss meta fl-1798 il-Franċiżi ġew implukkati wara swar.